Il-pajjiż jistħoqlu stqarrija ċara mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Iddikjara dan l-editorjal ta' The Malta Independent li kiteb dwar il-kwistjoni tat-taxxa li għandu l-kap nazzjonalista Adrian Delija u li fl-aħħar ġimgħat ipprova jagħti l-impressjoni li kien ħallas dak kollu dovut minnu lit-taxpayers Maltin u Għawċin. L-editorjal intitolat When Game Over is Not Over at All irrapporta dak li żvelat il-Gazzetta Kulħadd li Delija ħallas 55,000 euro lid-Dipartiment tat-Taxxa wara l-maratona ġbir ta' fondi li għamel il-Partit Nazzjonalista f'Marzu illi għadda. B'Adrian Delija ħareġ jgħid li l-kwistjoni hija game over, iżda ġimgħa wara sirna nafu li ma kienet game over xejn. Dan għaliex il-kulħadd kompli tiżvela li għad baqalu 65,000 euro f'arretrati xi jħallas mad-Dipartiment tat-Taxxa li jmorru lura għas-snin ta' bejn l-2013 u l-2016. L-editorjal żied jinnota li d-dikjarazzjoni li jagħmel dan l-aħħar, jiġifieri li solva dik li sejjaħ bħala disputa mad-Dipartiment tat-Taxxa ma tagħmilx sens u tirrifletti b'mod ħażin kemm fuq il-kap tal-Oppożizzjoni kif ukoll fuq il-Partit Nazzjonalista. L-editorjal żied li Adrian Delija għandu jagħmel dikjarazzjoni ċara dwar din il-kwistjoni tat-taxxa. Qal li l-pajjiż jekk mhux il-partit li qed jaċċetta din is-sitwazzjoni jistħoqlu kap tal-Oppożizzjoni li jagħmel stqarrija serja u ċara dwar il-problema li għandu mad-Dipartiment tat-Taxxa.